ermit maqtuħ min nies għal-bissiġar l-olliq immux sabiex naqla lejxien spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi fit il-għasel u jien jinżlu fit il-għasel dawk il-ġranet sbieħ nisa l-passiġġati jiġu għal-mistrieħ rabaz dingat bis riservat għall-sniter u l-klib tal-kaċċaturs minn il-gamin wara l-moħriet naħdem fiskiet l-aħħar bidwi fit il-għasel u jien għal-bebbux jol-fjuri satar minn ġol-blat jinżlu fit il-għasel jiġu nartaħat kien staġun xott kien bata l-frott wal-ħidmiti xi prezz dal-aħħar jiem kont ftit jien wara l-moħriet naħdem fiskiet l-aħħar bidwi fit il-għasel u jien